It-tnejn mill-Birgu, il-koppja ltaqgħu 65 sena ilu u llum Charles u Amy ta' 80 u 79 sena rispettivament fakru s-60 sena minn meta ntrabtu fil-ħajja miż-żewġa. Iżda s-sigriet ta' Charles tal-ħajja matrimonjali huwa wieħed sempliċi. Titkuntrux? Għal kull żwieġ tul dawn is-60 sena il-koppja għaddiet minn ħafna esperjenzi, iżda fl-aħħar mill-aħħar l-imħabba ta' bejniethom żammithom flimkien. Bit-tajjeb u l-ħażin. Kien hemm bit-tajjeb, kien hemm ħafna ħażin, kien hemm ħafna tajjeb, ħafna ħażin, ma dejjem insomma fl-aħħar ħareġ daqsxejn waħda mhux ħażin tajjeb. Dejjem tajjeb. Għaliex u ma joqgħodx. M'għandek ċans illi se niġġieldu se nibqgħu miġġieldin. Għad, nġildu, tifimni, imma bat l-aħħar konklużjoni, imħabba. Wara 10 sekondi, namlu paċi ta' għax jiġi l-inħobbin kollu jiġi kienar. U għakku, Teħxa xurxina. Għal din il-koppja simpatika li sbaħ memorja tal-ġurnata tat-tiċ tagħhom kien propju l-qamar il-għasel li segwa ċ-ċerimonja tat-tiċ. Dak iż-żmien xi ħaġa tilgħilieru. Ġibunna karot bil-laħatni kien il-ħaġ li kien surġent. Dak iż-żmien ma kontx. Kien ġuħat mill-Amerika u ġibinna karozza. Karozza tal-Amerika. Bjuħik fija kemm faċċata dak iż-żmien minn dak ta' wara hekk. U ħadna biha insomma morna. Iżewġna l-każin għax għandna kien dejjem konna mad-Dominikani, għandi l-ewwel waħda. Dejjem trabbejna magħhom. Lil-Amy u Charles saqsejnihom ta' min kienet l-idea li jiżżewġu. It-tnej, hej! It-tnej! Mux hekk. Tilħad mill-parijiru. Ħares u il-pari kollu. Mux se joqgħod minn ajri. Il-koppja Cacciattolo llum għandhom 3 tfal u 2 neputijiet. Għal din l-okkażjoni il-koppja Cacciattolo kellhom żjara mill-segretarju parlamentari Franco Merċieqa li ppreżentalhom il-ħabb il-ġdida tat-Telecare Plus. Dan il-ħabb ser ikun qed joffri bosta servizzi ta' serħan il-moħħ kemm lill-anzjani li għadhom jgħixu f'darhom waħedhom u kif ukoll għall qraba tagħhom. Ħobbok ħafna.